Fit-turi tal-kontroll tal-Malta Air Traffic Services, xogħol li ilu jiġi pjanat għal aktar minn sena sar fi 3 ijiem, finijiet limitati ħafna minħabba l-movimenti kontinwi ta' titjiriet minn u lejn Malta. Dan il-proġett ta' titjib fil-control room kellu jsir f'perjodi qosra tal-ajruport jaqaf temporanjament mill-ħidma tiegħu biex ma jkun hemm l-ebda tfixkil fis-servizz tal-avjazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Mezz, Claude Malija, spjega l-ħsieb wara dan il-proġett. Tax-xogħol ilna naħdmu fuqu għal kważi sena u qed nippruvaw nwettquh kollu fi 30. Tistgħu timmaġinaw kemm kien hawn pjanar u demos u tlajn nistana telgħu anke barra minn Malta fejn bdiet tinħadem l-amara, qed nagħmlu amara totalment ġdida, iktar moderna fejn qed tgħin iktar il-kontrolluri tagħna jaħdmu u tipprovdi iktar spazju fejn nistgħu ndaħlu iktar teknoloġija ġdida biex niffaċilitaw ix-xogħol. Bix-xogħlijiet għaddejjin warajh, is-Senior Head Tower ta' taqsima tal-operazzjonijiet Adrian Vassallo spjega kif dan il-proġett jagħmel parti minn investiment ikbar ta' madwar €900,000 li għandu jsaħħaħ il-kapaċità operattiva tas-servizzi tal-kontroll tal-ajru. Dan anki għaliex Malta tkompli tara żieda fil-konnettività u fin-numru ta' titjiriet u qed tantiċipa li fis-sajf li ġej se jkollna ma' 6% iżjed titjiriet minn u lejn Malta. Hawnhekk ħajkonna kontrollur illi qabel kien qed jagħti ċertu servizz, illum qed inħossu l-bżonn li da servizz li kien jagħti dal-kontrollur irid jinqasam fuq 2 kontrolluri. Il-żewġ kontrolluri naturalment irid ikollhom l-equipment neċessarju biex jipprovdu dan is-servizz. Ix-xogħol sar b'koordinazzjoni mill-qrib mal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. B'dawn l-interventi il-Malta Air Traffic Services qed ħieruha biex tilqa' domanda akbar fis-settur tal-avjazzjoni, filwaqt li tkompli tiżgura l-ogħla standards ta' sigurtà u effiċjenza fl-ispazju tal-ajru Malti.